Wanjus jinsaf pożizzjoni li jizvela li r-raġel li nstab mejed f-bagol ta' karozza fħal-ormi għala madwar 45 daqqa ta' sikkina. Buħut minnom huma daqqiet ħfief aktar forma ta' grif, iżda dawk fatali kienu daqqiet fil-qalb u l-pulmun. L-autopsja fuq il-katavru li nstab bagol ta' karozza fħal-ormi nhar it-tlieta ikkonkludiet li l-vittma nqatel b'diversi daqqiet ta' sikkina fil-parti ta' quddiem ta' sidru. Fistqari uffiċjali il-Pulizija konfermat dak rapportat min1.com.mt fil-jum tal-erba. Minħabba li l-katavru nstab fi stat qawwi ta' dekompożizzjoni, il-vittma għadu ma ġiex identifikat u għalhekk l-analiżi forensika għadha għaddejja fejn l-investigaturi qegħdin jistennew ir-riżultat tat-testijiet tad-DNA biex tkun konfermata l-identità tal-vittma. Il-katavru nstab fil-karozza ta' Mario Farrugia ta' 62 sena minn Pembroke. Farrugia kien ilu rrapportat nieqes mit 28 ta' Marzu li għadda. Bil-Pulizija kienet qalet li hu kien qed jagħmel użu minn karozza ta' tip Peugeot 407 griża bin-numri tar-reġistrazzjoni BGY074. Din hija l-istess karozza li nstabet fħall-qormi bil-katavru fil-bagol tagħha. Intant hu mifhum li l-Pulizija elevat numru ta' filmati minn kameras tas-sigurtà sabiex tistabbilixxi d-dinamika tal-każ u kif u meta l-karozza ġiet ipparkjata fi triq il-wied fħall-qormi. Madankollu l-Pulizija qed tistabbilixxi fejn seħħ ir-rejat dan għaliex hu maħsub li l-karozza bil-katavru fija tpoġġiet hemm wara li nqatel ir-raġel. Sa issa għadu mhux magħruf il-motiv wara dal-omiċidju, madankollu l-Pulizija qed tistenna l-konferma jekk il-katavru huwiex ta' Farrugia. Eventwalment il-Pulizija tkun tista' tistudja ħajtu u l-aħħar passi tiegħu. Min hawn il-Pulizija tkun f'pożizzjoni aħjar sabiex tibda tistabbilixxi min se twettaq dan l-omiċidju u għaliex twettaq. Minħabba l-fatt li l-katavru ilu għal aktar minn ġimgħa maqtul, dan jagħmilha iżjed diffiċli għall-investigaturi sabiex jibdew isolvu dik li qed tiġi deskritta bħala kobba mħabbla. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija b'rabta ma' dan il-każ qed isiru mill-Pulizija tal-Iskwadra tal-Omiċidi bil-għajnuna tal-Pulizija tad-Distretti ta' ħall-Qormi u San Ġiljan taħt inkjesta maġisterjali. Il-Pulizija qed tappella biex min għandu xi informazzjoni li tista' tgħin fl-investigazzjoni dwar dan l-omiċidju jista' jċempel anke b'mod anonimu fuq in-numri 21 224 001 jew 119.